niċċelebraw waħda mit-taqsimiet ta' dak li jgħidulu it-Triduum Ades, 3 ijiem ta' ċelebrazzjoni. Il-bieraħ ċelebrajna il-testament tal-imħabba fejn Ġesu ħallina b'tirkila tiegħu il-ġisem tiegħu l-Ewkaristija Mazza u tagħna wkoll dak li jipperpetwa il-ġisem ta' Kristu, il-saċerdozju. Dan it-tejn huwa maqsum fil-3 taqsimiet, mhumiex 3 festi. Imma huma 3 taqsimiet li jibdew bit-testament tal-imħabba, il-bieraħ, ħames ix-xirka. Illum din iċ-ċelebrazzjoni li qegħdin nagħmlu hija ċelebrazzjoni prettament liturġika fejn fiha rajna l-kelma tagħna, rġajna smajna r-rakont tal-passjoni biex naraw mixi xanta bejn il-bniedem biex jagħmel il-rida tal-Messier imma anke biex jisalva lilna. Hija liturġija li wara l-kelma tagħna mbagħad se jkollna talb ta' interċessjoni u mbagħad nispiċċaw b'relazzjoni ta' salib. Li għandna mill-kampusu salib importanti ħafna li niftakru fis-salib tagħna. Għax mhuwiex is-salib ta' Ġesu Kristu dak. Is-salib ta' Ġesu Kristu ġie mibdur f'għawmin ġdid. Ma baqax is-salib tal-mewt, tal-kundanna, tal-vittma, ta' dak li ġie maħqur u miet. Dak inbidel f'għawmin ġdid. Imma dak li se nbużu huwa s-salib tiegħek, is-salib tiegħi. Għax il-koll kemm aħna għandna is-salib tagħna li jeħtieġ li nħadnuh u nbusuh bħalma ħadnu u bisu Ġesu. Ġesu bisu għalina, aħna nbusuh għalina nfusna. Biex nuru l-lessi li nagħmlu l-rida tal-Messier. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li jispiċċaw bil-qawmiet ta' Ġesu Kristu. Il-festa tal-festi kif kienu jgħidu l-għalurif tal-Knisja. Lejn imqaddes il-qawmiet ta' Ġesu Kristu hija hemmhekk biex nuru aħna wkoll jekk ngħaddu minn dan it-testament tal-imħabba imbagħad mill-frott ta' din l-imħabba li hija l-mewt, il-passjoni u s-salib tagħna, aħna wkoll jista' jkollna dan ir-rigal sabiħ fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għawmin ta' ħajja ġdida. Mhux biex inkunu kif konna qabel, imma biex inkunu ġodda. Differenti minn kollox, anke minn dak li konna qabel. Hija tifkira dan il-Triduum Ades illi fiha għandna relazzjoni intima bejn il-Messier u l-Iben. Ġesu li qed jagħmel kontinwament ir-rida tal-Messier. Ġesu ma għażilx il-batija, Ġesu ma għażilx il-salib. Ġesu pjuttost stmer il-batija. Ma rridx ibati, Ġesu, ma rridx imut biex ma naħsbux li Ġesu kien mara sofista. Imma dak li jagħmel Ġesu kien sempliċement biex jagħmel ir-rida tal-Messier. Bijat minn dan il-kalċi ma niflaħx iktar għalih. Ġesu jmurjaj fil-ġnien tal-Ġetsemani. Mhux ir-rida tiegħi ġejt nagħmel, imma ir-rida tal-Messier hija relazzjoni kontinwa bejn l-Iben u l-Messier. L-Iben li natura umana tiegħu qed tgħidlu stmer il-batija, aħrab mill-batija, tissallab xi ħadd ieħor għax ħalli nissalbu għalina nfusna ma li tissallab għal ħadd ieħor fiha għatta eroiżmu kbir. U Ġesu Kristu qiegħed jurina kontinwament li min ħadda s-salib biex jagħmel ir-rida tal-Messier li hija s-salvazzjoni tagħna. Allura s-salib ma jibqax il daqs li kieku qegħdin nerfgħu għalina. Meta aħna nerfgħu s-salib tagħna
biex nagħmlu rida tal-Missier, biex nagħmlu rida tal-Missier. Alla l-Missier se jidħol għalina. Se jurina kif għandna nerfgħu is-salib fuq spallejna. Se jurina li maħniex qegħdin nerfgħu waħedna dak is-salib tal-tbatija. U din hija t-tieni parti minn din it-taqsima liturġika li qegħdin niċċelebraw propju illum. Nispiċċaw bil-bewsa tas-salib. Ħambusu s-salib, narġan tani u ngħid li meta qegħdin nbusu dak is-salib, dak mhuwiex is-salib ta' Ġesu Kristu, dak huwa s-salib tiegħek. Ara x'inhu s-salib tiegħek? Il-kol kemm aħna għandna s-salib tagħna. U s-salib mhuwiex il-dubiet tagħna. Is-salib huwa dik ix-xaħġa li qed tikser f'ħajtek. Li qed issibha jibsa biex inti taċċettaw u tgħixha. U qegħdin inbusu dak is-salib bħala ħadd ta' fidi. Bijat minni dan il-kalċi mulej ma mhux li rrid jien, imma li trid int. U allura nħadnu dan il-kalċi, dan is-salib, inbusu dan is-salib u ngħidu m'hemmx salvazzjoni jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu miet għalina, għamel il-mewt biex jurina li s-salib tagħna, il-mewt tagħna mhijiex l-aħħar kelma. L-aħħar kelma hija l-qawmiet ta' ħajja ġdida biex flimkien ma' Kristu li rebaħ il-mewt hekk ukoll aħna nirbu s-salib li permezz tiegħu aħna għaddejn inkarkru u dan il-wiet tad-dmuħ. Dan li se nitolbuh lil Alla meta nerġgħu lejn is-salib biex imbussuh nħadduh mulej għatini l-grazzja li s-salib tiegħi li hu dan u nsemmi f'qalbi x'inhu s-salib tiegħi jien nerfgħu bil-għajnuna tiegħek. Hekk ikun.